Ir-raġel akkużat bl-omiċidju illi seħħ fil-Bidnija għandu storja twila ta' vjolenza taħt ismu. Bl-aħħar storja tiegħu iddur ma' video li qed jiċċirkola fuq il-midja soċjali u li juri lir-raġel li suq Bowser tal-ilma jidħol f'karozza u jkaxkara numru ta' metri, inċident li jidher li seħħ f'Jannar li għadda. Filmat ippubblikat mit-Times of Malta wera karozza tal-lewn aħmar f'nofs ta' triq b'persuna tidher tala il-biba tal-passiġġier. Imbagħad, ftit sekondi wara, jidher Bowser tal-ilma li baqa' deħel dritt fil-karozza u jkaxkara numru ta' metri tul it-triq. Dan l-inċident seħ lura fl-20 ta' Jannar ta' din is-sena fi triq it-turisti f'San Pawl il-Baħar. Is-sewwieq kien identifikat bħala Mohammed Hamdan, l-istess raġel li issa jinsab akkużat fil-qorti bl-ewwel omiċidju tas-sena 2025 illi seħħ fil-Bidnija. Fil-każ ta' San Pawl il-Baħar jidher li s-sewwieq tal-karozza mar jiġbor lill-kollegi tiegħu meta Bowser tal-ilma għaffeċ il-karozza tiegħu waqt li kien qed jipprova jipparkja. Skont rapporti, is-sewwieq tal-karozza informa lil Hamdan li kienet isuq il-Bowser illi se jkun qed jitlaq u għaldaqstant se jkun jista' jipparkja il-Bowser. Hamdan allegatament irrisponda b'insulti li eskalaw f'argument fiżiku bejn is-sit tal-karozza u s-sewwieq tal-Bowser. Il-pulizija kienu informati b'dan l-inċident permezz ta' telefonata anonima li daħlet fis-7 u 5 ta' filgħodu. Bir-rapport jindika li l-karozza tkaxkret 15-il metru mill-Bowser tal-ilma. Skont it-Times, rapporti mis-surveyors juru ħsara estensiva fuq in-naħa tax-xellug tal-karozza. Jidher ukoll illi mal-impatt ħarġu l-airbags u kien hemm ħsarat illi jammontaw għal kważi 16,000 euro. Bil-vittma għadu qed jistenna li ssir ġustizzja miegħu. Hamdan li għandu 46 sena għandu lista twila ta' reati taħt ismu u qed ikun akkużat li spara u qatel lil Jean Paul Busuttil fid-29 ta' Ġunju ta' din is-sena. L-omiċidju seħħ wara ħabta żgħira fit-triq rurali bejn il-karozza missjuqa mill-vittma u mutur missjuq minn Hamdan. Fil-qorti ħareġ illi Hamdan tela għal xi mumenti mill-post tal-ħabta u rritorna lura barma tan-nar fejn kienu sparati total ta' 6 tiri b'numru ta' tiri jolqtu lil Jean Paul Busuttil u qed iwieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih.